Il-kunċett ta' Christmas in the Park ingħata bidu għal ġranet festivi tal-miliet. Dan l-avveniment li qed jittella l-ewwel darba f'pajjiżna huwa ammirat li joffri spettaklu u divertiment tal-familja kollha ġewwa l-Park tal-Familja f'Marsa Scala. Dawn l-attivitajiet tal-miliet huma mifruxa fuq 14-il ġurnata kull jum mis-17 ta' Diċembru sa 30 ta' Diċembru. Waqt il-ftuħ uffiċjali ta' Christmas in the Park kien hemm preżenti l-Ministru għall-Enerġija, l-Intrapriża u l-Iżvilupp Sostenibbli Miriam Dalli u tenniet kif il-park ġie trasformat villaġġ tal-miliet sabiex joffri diversi attrazzjonijiet fosthom Presepju Ħaj. Christmas in the Park hija attività li qegħdin nagħmlu għall-ewwel darba fil-Park tal-Familja f'Witilajn. Iddeċidejna li dan il-park li qiegħed fin-naħa t'isfel ta' pajjiżna ikun miftuħ f'atmosfera tal-miliet fejn bdilnieh villaġġ għall-miliet fejn qegħdin nistiednu lill-familji bit-tfal tagħhom biex jattendu. Kulħadd jista' jiġi hawnhekk, il-dħul huwa b'xejn mingħajr ħlas u nappellaw lill-familji biex jiġu u jgawdu l-ġranet tal-miliet magħna f'atmosfera li hija sigura u fejn jistgħu jieħdu pjaċir propju f'dawn il-ġranet f'atmosfera mill-isbaħ. Tul dawn l-14 jum se jkunu qed jipparteċipaw artisti lokali u rinomati. Il-viżitaturi se jkunu jistgħu joħolqu wkoll ornamenti tal-miliet u l-flus kollha li jinġabru se jingħataw donazzjoni għall-istrina.